Biqbil unanimu Malta ntanżlet biex tospita ċ-CHOGM limis fis-sena 2015. Il-Prim Ministru Joseph Muscat ingħata l-ewwel indikazzjonijiet mal-wasla tiegħu fis-Sri Lanka wara li l-Commonwealth kienet marfa li l-Mauritius irtirat milli torganizza iċ-CHOGM limis kif kien diġà maqbul. Il-Prim Ministru indika li jekk ikun hemm qbil fost il-pajjiżi kollha, Malta tkun lesta tidħol għal dan l-impenn. Malta ma kienitx l-unika pajjiż li ridet tospita ċ-CHOGM 2015. Madanakollu wara x-xogħol diplomatiku li sar, kien hemm qbil unanimu biex Malta tkun il-pajjiż li tospita dawn il-laqgħat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat daħal personalment fin-negozjati biex jaċċerta li waħda mill-akbar konferenzi fid-dinja issir f'Malta u tagħti injezzjoni oħra diretta lill-ekonomija. F'kumment li tal Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan huwa mument importanti ieħor li jikkonsolida r-rispett li tgawdi Malta fost il-pajjiżi tal-Commonwealth u mill-komunità internazzjonali. Din hija biss it-tieni darba li pajjiż tal-Commonwealth se jkun qed jorganizza żewġ laqgħat għall-kapijiet tal-istat fi żmien 10 snin wara li pajjiżna diġà organizza ċ-CHOGM lura fis-sena 2005. Iċ-CHOGM 2015 mistenni jagħti injezzjoni lill-ekonomija u jgħin biex il-pajjiż ikompli jipprepara għall-Presidenza Ewropea. Minkejja li pajjiżna għandu biss sentejn biex iħejjiruħu għal dan l-avveniment kbir, fis-qarrija l-Gvern qal li jinsab konvint li l-pajjiż kapaċi jerġa' jqum għall-okkażjoni. Intant il Prim Ministru Joseph Muscat il-ħadd wara nofsinhar wasal lura Malta wara li fl-aħħar jiem attenda għat-CHOGM ta' din is-sena li sar f'Colombo l-kapitali ta' Sri Lanka.